Fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin mistennija tiġi fit-tmiemha l-investigazzjoni b'rabta mal-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus relatati mal-Bank Pilatus wara xhur ta' investigazzjonijiet li saru mill-Pulizija. Dan ġie żvelat minn The Sunday Times of Malta fejn bħalissa l-investigaturi qed jiġbru d-dokumenti kollha neċessarji li ħolqu suspett fit-transazzjonijiet li saru għand il-Bank Pilatus mingħajr ma ġew iċċekkjati minn uffiċjali tal-bank skont kif tgħid il-liġi. Lura fl-2016, il-Bank Pilatus kien irnexxielu jaħrab minn rapport li kien sar mill-FIU dwar operazzjonijiet sigrita u nuqqas ta' kontroll fid-dawl tal-ħasil ta' flus billi qatt ta' dokumenti ma kinux instabu. B'riżultat għal dan, l-Awtorità Bankarja Ewropea kienet ikkonkludiet li r-rapport tal-FIU m'għamilx biżżejjed superviżjoni dwar il-bank wara li ngħalaq il-każ mingħajr ma mponew sanzjonijiet. F'inkjesta li saret dwar il-bejgħ tal-passaporti u l-involviment tal-ex Chief of Staff Kembri u l-Bank Pilatus kien deċiż li l-investigazzjoni tkompli mill-Pulizija u jinkonkludu jekk il-ħlas ta' 100,000 euro kienx tixħim jew ħlas lura b'self bejn Kembri u Brian Tonna.